Isma, Daniel, qed tinduna l-mhux jetgħu? Eh, fejn mar. Taf li għamel dik il-kwidżu? Oh, santa ħanina leh. Imma irid lilek tagħmel l-introduction tagħha. Ah, mhux nagħmilha jien. Iwa, ewwejja flimkien. Kombinazzjoni għandi appuntament il-planning issa. Mela se jkolli nagħmilha jien. Energy saving quiz! U sinjuri nilqakom għal di Energy Saving Quiz! Il-ċempjin tagħna, kif inti? Tajjeb. Les tal-lum? Il-lum diffiċli. Il-lum għankunu qed nitħattu dwar underfloor heating. U l-ħin jitlaq issa. X'inhu underfloor heating u x'tipi ta' underfloor heating jeżistu? Mela, underfloor heating huwa mezz ta' kif issaħħan l-ambjent ta' fejn qiegħed inti jew id-dar jew ġewwa x'uffiċini jew skont fejn trid billi tuża l-art tiegħek biex inti tagħmel xi taħt l-art jew taħt il-madum biex ngħidu hekk u tkun qed issaħħan l-art jew l-ambjent skont x'tip ta' underfloor heating tuża. Issa, underfloor heating hemm żewġ tipi, hemm jew tad-dawl x'inti jkollok qisu element għadej taħt il-madum u qed issaħħan l-art bih. Dak il-każ tant kemm jaħli li ma sax ħalli ħafna mixewl, jew bilek tħalli ħafna mixewl kemm issaħħan l-art u tħoss l-art bis-sħuna. Inkella hemm l-option tal-underfloor heating bl-ilma illi jkun with a combination ma' heat pump. Jindi kollok pipit tal-ilma għaddejjin taħt l-art imqabdin ma' heat pump u inti saħħan f'dak il-każ l-ambjent għax huwa effiċjent u b'saħħtu biżej biex isaħħan l-ambjent kollu bi temmet tisħana mill-art. X'differenza hemm bejn air conditioner u l-underfloor heating biex isaħħan? Ġeneralment, speċjalment kif tinstall underfloor heating ta' taħt l-art bl-ilma, id-differenza hija illi bl-underfloor heating qed ikollok isħana kull imkien. Għax inti meta tagħmel underfloor heating kun jaqbillek, tħalli ħmixewl kull imkien biex id-dar iżomm in equilibrium u anke s-sistema tkun iktar effiċjenti. Però meta dak li jkun huwa air condition, ġeneralment ma jħallix air condition sa' kull imkien mixewlin, ħalli tagħtik il-kamra li tjuża. Allura inti jaf tinserta momenti fejn titħroġ mis-sħana għal ġo kamra oħra li min għandix il-kondixin mixewl u tħoss il-kesħa fil-każ tax-xitwa. Blandifier heating ikollok is-sħana kull imkien. X'inhu huma l-fatturi li jiddeterminaw li ma tip ta' underfloor heating għandek tuża fid-dar tiegħek? Mela, huma żewġ fatturi, il-kobor tal-post u l-għoli li għandek. Għalxiex, għax jekk huwa post żgħir, pereżempju jaħna underfloor heating fil-bathroom biss. Dak il-każ nirrekomanda li jagħmel underfloor heating tad-dawl għax jieħu ftit spazju, ħajaħli na iktar vera, ma għal-post żgħir musa jagħmel daqshekk effett jekk hux tagħmel dan. Tixhew dak il-ħin instantaneous eżatt. Issa, jekk għandek dar u inti tistaħħan id-dar kollha u għandek ħoli wkoll biżejjed għax ovvjament tal-ilma hemm struttura xi tiskrivi. Xi jkun konsisti? Mela, inti meta tagħmel underfloor heating tal-ilma l-ewwel qed tagħmel skrit l-ewwel pjan prattikament wara illi għaddu il-pipiet tad-dawl, il-pipiet tal-ilma, eċetera. Dak is-sit isir fuqhom. Fuq dak l-iskrit, mbagħad jeħel insulation apposta, kif qed intaraw, mbagħad fuq dak l-insulation li praticament biex tkun tafu l-insulation huwa dak li jisu kartun tal-bajbil maqlub. Mbagħad jintafa pipe bej l-insulation u fuq dak il-pipe mbagħad jagħmel skrit ieħor il-klient. Mbagħad fuq dak l-iskrit iwaħħal il-madum bil-kollha. Issa, per esempio, dawk l-istaffi kollha illi ġeneralment jisom ħajjieħdu 10 cm, tittara li l-oli tas-sular tiegħek jiflaħ dawk il-10 cm, għax hawn min għad jagħmel appartamenti ġodda u l-oli jkun daqsxejn ristrett. X'inhu il-proċess biex jiġi installat l-underfloor heating? L-ewwel qed nagħmel huwa tagħżel li l-underfloor heating ħadd tagħmel sewwa, bl-għannu tal-inġinier li qed titkellem miegħu ma sejs person għandu jirrikkomandalek x'għandek tagħmel. Issa, once li tiddeċidi x'għandek tagħmel, tara kemm hemm moli kif għedna biex hekk ħatamel tal-ilma tkun ċert li ħajqodlok l-ammont tal-underfloor heating taħt il-madum. Fil-każ tad-dawl, biex nispjegaw ukoll, ma jirrikjedi ħafna għax-xogħol għax jagħti l-iskrit tal-madum stess u qabel uħħal il-madum bil-kollha fuq dak l-iskrit. Nitfgħu il-filament taħt il-madum. U mbagħad dak huwa lest sewwa. Spjegajtilna kif jiġi installat tal-ilma. Issa nixtuq minn għandek kif jiġi installat tal-elettriku. Tal-elettriku prattikament illi tal-madum meta waħħalek il-madum qabel ma jwaħħal il-madum fuq l-iskrit li jkun għamillek. Jiġi s-supplier tiegħek jagħmellek l-element, ħajdulu element taħt il-madum u mbagħad tal-madum huwa ħall il-madum bil-kollha fuq l-iskrit u fuq l-underfloor heating kollox.
Però li għandhom ħaġa komuni li għandna ngħidwa, illi ż-żewġ sistemi tista' tagħmilhom il-controllers biex inti tikkontrolla l-kamra kemm tiegħu temperatura. U barra minn hekk fil-każ tal-underfloor heating bl-ilma, tista' wkoll qabbadha mal-internet is-sistema, ġinti minn fuq il-mobile tul l-application tara kollox u tara kemm għandek sħana f'il-kamra jew kesħaċċi etc. U tikkontrolla wkoll is-sistema. Semmejna tal-ilma, jekk ikollok leak, x'tagħmel? L-ewwel ħaġa għandek tagħmel huwa qabel ma jseħħi leak li tara għandek prodott tajjeb u serju. Bħalissa fis-suq hawn prodotti huma Ġermaniżi, għandhom lifetime warranty wkoll fuqhom, ġejjin tgħid ikollok moħħok imserraħ. Issa, mela qiegħed ngħidu ġil każ tal-leak. Issa l-leak ġeneralment li jiġri jsir kull meta rajt każ jiena huwa in the finishing stages tad-dar. Għaliex? Għax ikunu daħlu n-nies li tagħmlu l-ġipsum, li toħlu l-bibien, u biżball mhux tort tagħhom, itaqbu fl-art biex jortu l-bieb jew il-ġipsum u joqtu l-pipi ta' underfloor heating. F'dak il-każ hemm apparat apposta fejn nistgħu niġu b'term il-kamera u nidentifikaw l-erja fejn hemm il-leak bl-eżatt. Issa, jekk tkun ġew aħħalt il-madum, ovvjament qed tinqala dik il-maduma speċifika u jitranġa l-pipe. Jekk ma waħħalx il-madum għandek tant l-aħjar x'kemm inkissu naqal iskrit ta' fuq u naranġa l-pipe xorta. Issa ħaġa oħra xi nżid magħha il-ħaġa hija illi vantaġġ oħra tal-ilma fuq tal-underfloor heating bid-dawl huwa illi kif qed inti jekk għandek leak jista' jitranġa easily. Ħajn nuża l-kelma easily. Issa underfloor heating tad-dawl huwa aktar diffiċli biex tirranġah għax se jkun element sħiħ u aktar komplikat biex iġġantu u jaf ma jkunx qed jipperformi għandu maximum waslu l-ġantu. Jiġifieri anke f'temp ta' ħsarat tal-ilma huwa aħjar minn tad-dawl. Però kif għandna jkun restrictions tal-għoli bil fossit mar tad-dawl m'għandekx options, imma dawk huma l-vantaġġi. Fl-aħħar, iżda mhux linqas kif jikkumparaw ma' xulxin it-tipi differenti ta' underfloor heating bħala effiċjenza. Ovvjament, is-sistema li tuża l-ilma u bil-heat pump hija effiċjenti iktar minn tad-dawl. Jiġri dak huwa wieħed mill-vantaġġi kbar l-għandha u barra minn hekk kif għandna tal-ilma jkollok id-dar kollha bl-underfloor heating f'dak il-każ ġeneralment hawn jagħmel tista' tagħmel xorta partijiet żgħar, però aħna nirrikkomandaw dak il-każ tagħmel l-art kollha. Però mbagħad tad-dawl il-vantaġġ tiegħu huwa li jekk inti tista' bl-għoli tista' tagħmlu wkoll. Però ħeb bħal effiċjenza tal-ilma huwa aktar effiċjenti minn tad-dawl. U spiċċajna qabel il-ħin. Proset. Għad-darba li jmiss The Energy Saving Quiz!